Patri Avertan Fenech Karmelitan għex bejn l-1871 u l-1943. Patri Avertan Fenech huwa wild ewlieni u waħdieni ta' Dominku Fenech u Marija Attard. Huwa twieled nhar l-10 ta' Lulju il-Mosta u ġie mammet l-għada fil-Knisja Parrokjali u semmewh Luigi għal Sana Luigi Gonzaga li bħalu kellu jispikka għal virtù tas-safa. Mid-dar huwa tgħallem jitlob u jikber fil-fidi. Il-familja għalkemm fqira kienet għanija fil-ħajja tal-fidi. Missieru kien jaqta l-ġebel f'barriera u ommu kienet seftura mas-Sinjuri Grek mifsud. Dawn is-Sinjuri kellhom dar il-belt biswiet is-Santwarju tal-Karmnu u aktarx li minn hemm huwa wiret l-imħabba lejn il-Madonna tal-Karmnu. Luigi kellu karattru sensibbli u galbat, dejjem jilqek bit-bissima fuq wiċċu. Imġibtu ma' sħabu kienet eżemplari u kien juri li miġbut għal ħajja tat-talb u l-virtù, hekk li l-Arċipriet tal-Mosta għażel li jagħmillu il-praċett qabel il-Griżma, ħaġa rarissima dak iż-żmien. Aktar ma beda jikber, komplet tikber miegħu is-sejħa għal ħajja reliġjuża karmelitana. U meta l-ġenituri urihom din ix-xewqa huma batuh jistudja il-Latin u t-Taljan għand Assis in-Naxxar. Fis-6 ta' Frar tal-1888 il-Vigarju Provinċjali Patri Luigi Malfetti laqgħu fin-novizzjat il-belt u sena wara ipprofessa fl-Oratorju tal-Madonna tal-Karmnu fil-belt. Imbagħad nhar is-27 ta' Frar tas-sena 1892 ipprofessa solenni fl-Oratorju tan-Novizzjat fil-belt. Wara dan huwa kompla l-formazzjoni fil-Kunvent il-ġdid ta' San Ġiljan u kellu b'surmast lil Patri Francesco Raiti li aktar tard ġie magħżul isqof ta' Trapani. Fl-1896 ġie magħżul bħala prefett tal-kleriċi minħabba l-ħajja virtuża u integra tiegħu u fil-5 ta' Lulju tas-sena 1896 ġie ordnat saċerdot mill-isqof ta' Għawdex Giovanni Camilleri OSA u iċċelebra l-ewwel qudiesa solenni fis-Santwarju tal-Karmnu fil-Belt Valletta. Mal-ordinazzjoni intefa' għall-Ministeru tal-Qrar u d-Direzzjoni Spiritwali. Ukoll l-imġiba tiegħu kemm waqt it-talb u l-qudiesa kif ukoll fil-komportament tal-ħajja ta' kuljum u fir-relazzjoni magħhute fil-komunità kienet ta' edifikazzjoni u ammirazzjoni speċjalment għax kien jgħix tassew kontinwament fil-preżenza ta' Alla. Il-modestja, l-umiltà, il-faqar u s-safa tiegħu kienu jqanqlu lin-nies jersqu għandu għall-qrar u d-direzzjoni spiritwali, fosthom Dun Michiel Gonzi li aktar il-qudiem sar Arċisqof ta' Malta u li kien lettur is-seminarju kif ukoll is-seminaristi. Monsignor Giuseppe De Piro stqar mal-isqof li s-seminaristi kienu jmorru jqerru għand dan il-Patri Karmelitan ta' fama qaddisa flok għand il-konfessur tas-seminarju. Il-ħajja ta' reliġjuż tas-sew u kif għandu jkun għanqlet lis-superjuri tiegħu biex iqeduh l-ewwel bħala viċi surmast u mbagħad bħala surmast tan-novizzi. Huwa dam 26 sena jaqdi dan il-Ministeru b'dedikazzjoni u b'eżempju kbir għal dawk li għaddew minn taħt idejh. Minnu talmu jaħarbu las, jgħixu ħajja ta' talb u osservanza reliġjuża tar-regola, fl-ubbidjenza, fil-faqar evanġeliku u fis-safa u qadi tal-poplu ta' Alla skont l-ispirtu u l-kariżma tal-Karmelu. F'dan ir-rwol tiegħu Patri Avertan ġibet l-ammirazzjoni ta' bosta fi żmien l-epidemija tal-Ispanjola fil-kura personali li kien jieħu tan-novizzi milquta minn din l-epidemija
b'riskju wkoll għal ħajtu. Patri Avertan edha diversi uffiċċji fosthom bħala delegat provinċjali għal Kapitlu Ġenerali f'Ruma fl-1919 fejn ħalla impressjoni fuq il-Prijul Ġenerali u fil-kapituli u fuq il-kapitulari minn madwar id-dinja għall-umiltà, l-ispirtu ta' talb u l-manswetudni tiegħu. Kulħadd kien iżommu b'qaddis kemm ħutu reliġjużi kif ukoll in-nies li kienu jfittxuh għal qrar u direzzjoni spiritwali. Kien ta' edifikazzjoni fis-sabar qalb it-tiġrib u offra lilu nnifsu għal konverżjoni tal-midinbin. Il-qdusija u l-virtujiet tiegħu spikkaw l-aktar fi żmien il-mart kawża ta' attakk qawwi ta' apoplessija fl-1932 li ħallih b'ġismu nofsu paralizzat u b'fommu imbikkem. Is-sodda tal-mart u s-siġġu tar-roti li fuqhom dam għal 11 sena u nofs saru issa mhux biss is-salib tiegħu imma wkoll il-pulptu li minn fuqhom kien iwassal il-Vanġelu. Patri Avertan qatt ma kien predikatur, leħnu ma kienx jagħtih, imma dejjem ippriedka bl-eżempju ta' ħajtu u issa f'dan il-mument spikka bl-eżempju ta' virtù u l-għaqda ma' Alla f'rassernazzjoni serena mar-rieda ta' Alla. Qatt ma naqas mid-tbissima lil min kien iżuru, qatt ma lmenta fuq nuqqas ta' ikel kemm minħabba l-aks tal-gwerra kif ukoll għax ma setax jiekol ikel solidu. Fil-kunvent minkejja li ppruvaw jieħdu ħsiebu kif setgħu, kien hemm skarsità fl-ikel u anki fil-kumdità. Il-kunvent ġie trasformat f'uffiċini tas-servizzi ċivili bil-ħaddiema tad-dockyard. Il-patrijiet ukoll kienu jsostnu b'karità lir-refuġjati tal-gwerra. Nieqes minn kollox, issa kien tassew jixbaħ lil Kurċifiss li lejh kien iħares u lilu kien juri meta kienu jitħassruh. F'din il-qagħda huwa tassew kif jgħid San Pawl, kien qed jgħix il-ħajja moħbija flimkien ma' Kristu f'Alla. Xewqa waħda żamm, dik li jfieq ħalli jqaddes. F'wieħed mill-irtiri tiegħu kiteb hekk: Aħna riżoluti, o Ġesu, li nirrinunzjaw kollox għal imħabbtek u manqin mas-salib tiegħek irridu ngħixu u mmutu bħalek, privi mill-ħwejjeġ żejda tad-dinja u ma nixtiequx ħlief dawk tas-sema. Din hija l-unika xewqa tagħna li nispiraw li jistħu ilna dik il-ġurnata li niġu ngawduk għall-eternità ġewwa l-ġenna kif inti wetna hekk ikun. Il-marda tiegħu kellha tkun għalih il-martirju li hu ġar b'qalb sħiħa. Miet fl-ewwel ta' Novembru tas-sena 1943 għal ħabta ta' 3 ta' filgħodu. Il-konfessur tiegħu Patri Gerardo Peris Dominikan xehet li qatt ma dineb gravament. Bosta xtaqu jaraw il-ġisem mejjed ta' Patri Avertan fiċ-ċella tiegħu fejn in-nies setgħu jagħtuh l-aħħar tislima u ġie midfun fil-kripta taħt il-Knisja. Ma' mewtu xterdet il-fama tal-qdusija. Fil-gazzetti xterdet l-aħbar li miet reliġjuż qaddis. Il-qabar tiegħu sar ċentru ta' pellegrinaġġi u fil-25 sena mill-mewt tiegħu l-Arċisqof Mikil Gonzi mexxa l-eżumazzjoni tal-fdalijiet tiegħu li tqiegħdu f'qabar ġdid fil-Kannirja. Fis-sena 2014 felu is-70 sena minn mewtu, il-fdalijiet indifnu fil-kappella tal-Madonna tar-Rokka tal-Karmelu tal-Imdina. Bosta huma dawk li jiġu jżuru qabru u ċ-ċella tiegħu, jitolbu u jirreferu grazzi maqluwa bl-interċessjoni tiegħu. Illum Patri Avertan huwa mudell għar-reliġjużi kollha fl-għażla ta' Alla fl-ewwel post ta' ħajjitna. Lil-ħutu Karmelitani ifakkarhom dejjem fil-primat tal-kontemplazzjoni u quddiem l-insara jiddi bħala xempju tas-safa tal-qalb. Bħala saċerdot ifakkar u jqanqal bl-eżempju ta' ħajtu lis-saċerdoti biex jingħataw għall-qrar u d-direzzjoni spiritwali.
Fl-aħħar nett, f'dinja u kultura li tiddiskuti dwar jaqbilx li biħnina nagħtu l-mewt lil min jinsab f'mard terminali, Patri Avertan jiddi bħala mudell u xempju tad-dinjità u l-valur tal-bniedem ukoll f'dawn il-kundizzjonijiet.